Iż-żagħżugħa Maltija ta' 16-il sena Hailey Buġejja li skurjat 2 gols għat-tim ta' Sassuolo fid-debut tagħha fil-Kampjonat Taljan tan-nisa waslet f'pajjiżna l-ħamis wara nofsinhar. Barra s-sala tal-wasliet sibna l-qraba u l-ħbib ta' Hailey li bdew jistennew bħerqa lill-istilla Maltija l-ġdida. Gburija bil-prestazzjoni tan-neputija tagħha, Nanni taqaltilna kif waqt il-logħba tas-Sibt filgħaxija iltaqgħu l-familja kollha isegwu lil Hailey. Ħadda pjaċir ħafna, ġew l-ewwel 2 gows tagħha għall-ewwel darba, ħadda pjaċir ħafna. In-nannu ta' Hailey li meta kien iżgħar kien goalkeeper anke man-nazzjonal b'sens ta' gburija għalilna kif huwa kien jgħinha u jtija l-pariri u kien jemmen fil-potenzjal tagħha. Mill-ewwel impressjonatni għax jiena kont nara ta' 6 snin u għattila b'żewġ saqaj kienet b'waħda tajta parit kif tibda tixxuttja u tħadd tidrab bix-xelluk ukoll u bit-tnejn mbagħad ġiet tilab. Bordri tittihom daqsxejn dak u li tkun taf ittijulhom ħalli jitilgħu x'ismu. Tkellimna wkoll mal-istilla żagħżugħa Hailey li qaltilna li din il-ġimgħa kienet waħda mimlija daqs bajda. Ovvjament kienet ġimgħa naqa' hektik. Ġimgħa mimlija messaġġi u artiklu u nafx u intervisti. Lemma gburija ħafna li il-pajjiż kien daqshekk warajja u sappertini daqshekk f'dil-esperjenza. Hija qalet magħna kif qed tħares lejl ġejjieni b'entużjażmu. Il-kaleri għandi ħafna snin qudiemi. Iżda bħalissa da ma' Sassuolo, qiegħda ferħana. Qed inħares lejn il-futur b'entużjażmu mal-klabb. Ovvjament għandi nazzjonali issa nifoka naqa' fuqu. Ma ovvjament jekk alla jrid il-futur iżomm affarijiet sbieħ.